aħna għandna tendenza illi id-densità narawha b'mod negattiv, fis-sens. Aħna dejjem ngħidu, oh, we're overpopulated, we're overcrowded, and clearly jekk għandek, you know, overdevelopment, all right? Qed tikkrea densità qawwija u mhux qed issolvi affarijiet oħra, mela densità qawwija b'dipendenza fuq il-karozzi, diżastru. Li huwa diżastru wieħed mid-diżastri ta' dal-pajjiż, right? Imma densità tikkrea għalhekk il-famuż economies of scale li inti biha you can sustain something. Mela jekk ħatamel ħaneqleb daqsxejn forsi s-suġġett fuq mobilità, jekk ħatamel mass transit, jekk jien ħaninvesti ħanissimplifikaw. Ħaninvesti f'karozza tal-linja. To get my money's worth. Jiena jaqbilli li jekk huwa 50-seater, 53-seater ikun 40 minnu on a daily basis milli jkolli a handful, right? Għalhekk pereżempju f'ħafna subborgi, f'ħafna suburbs Amerikani pereżempju, right, li huwa l-epitomija tal-suburbanization, laqas public transportation għax m'hemmx in-numri, m'hemmx l-economies of scale, low density, right? Apart il-fatt li ovvjament min jażel li jgħix hemm u jażel li jkollu, you know, il-karozza u l-lifestyle tal-karozza. Jiġifieri jekk ikollok densità, it gives you the potential li inti tajt isma' il-mobilità nista' norganizza b'mod strateġiku. Mhux qed nitkellem metro hawnhekk, okay? Il-metro assolutament xi ħaġa li qatt ma qbilt u qatt ma naqbel magħha. Ma assolutament ma tagħmilx sens. Assolutament, we can get into it. Darba per nixtieq li nagħmlu episodju tal-każin fuq metro. Smajt speċa miż-żewġ naħat. Idejat. Insomma, ġest qed noħu nota mal-producer. So, le, mhux problema. Għalija, ġifieri raġuni tal-metro hija sempliċi ta' fi żmien li tasal biex tagħmilha, okay, l-infrastruttura li tieħu medda ta' snin, il-parametri jinbidlu. X'inhu ċentru llum mhux se jkun ċentru 5 snin, 10 snin oħra potenzjalment, speċjalment fil-volatilità li għandna llum. Anki pereżempju, l-structure plan kien jidentifika employment zones. Illum dawk l-employment zones m'għadhomx relevanti as such, okay. I mean, il-belt għadek issib iktar uffiċċji amministrattivi, pereżempju, whatever. Ħajkun hemm element ta' ċertu employment zones illi għadhom b'saħħithom. Imma llum ir-realtajiet anki remote working, etc. tfisser illi, you know, the employment has changed. Ġifieri illum qegħdin f'żona tal-imrieħel pereżempju illi saret diversament. Kif il-fist landmine, sabi. Iva. Le. Jekk kan nitkellmu fuq it-torriet, it's fine. We can go down that route ukoll. Imma, ġifieri, jiena meta kont żgħir, l-istudenti dejjem hekk ngħidilhom, meta kont l-età tagħkom u iżgħar, ġieli għadditlek minn moħħok meta kont żgħir ħammorru l-imrieħel ħaniklu. Not really, no? I mean, għalija l-imrieħel kien the industrial zone. Illum, immur, whatever, għax nagħmel reklami, ma tmur, ġifieri, litteralment tagħmel ħarġa, right? U tmur tikol. Għax hemm din id-diversifikazzjoni. Ġifieri, u dawn huma realtajiet illi ic-ċentri jinbidlu. U sakemm tasal biex tagħmel dak l-investiment u dik l-infrastruttura, il-parametri jkunu nbidlulek. L-Ingilterra hekk ġar, pereżempju tara Londra. Illum l-infrastruttura qiegħda tiġi aġġornata għall-east, right? Because today it's East London. That's where it's happening. So mela arġa investi f'infrastruttura biex issa testendi għall-east. Dik ir-realtà. Jiġifieri hemm sistemi oħra li huma ħafna fattibbli. Għalija sistema ta' bus rapid transit pereżempju hija iktar fattibbli. Dak kien hawn pjan le darba sar studju fuq tal-bus rapid transit. Hemm ħsibiet li forsi tiġi implementata, ma again, spjega l-bus rapid transit. Il-bus rapid transit huwa fejn inti tipprova tiddedika mela timmaniġġja il-vetturi fit-triq. Mela, f'sitwazzjoni fejn inti għandek physical infrastructure limitat, għandek żewġ għażliet. Jew tkompli twessa.
li qed għamilna l-ħafna snin. Di l-idea illi qed niffaċilitaw traffiku assolutament le, kulħadd jesperjenza ma ffaċilitajna xejn, we just shifted it. Jiġifieri aħna kellna problemaw, illum il-problema fede down the road, imma ma solvejna xejn. And jiġifieri for the past kważi minn let's say 1950s, all right, meta let's say the automobile ġiet affordable, bnow motorways, etc. fl-Amerika, u żbaljaw u talmu mill-iżbalji. U l-lum they're reversing it. Għanna, situazzjoni fejn komplu nżidu it-toroq, right? B'din l-idea illi speċi qed niffaċilitaw il-moviment ta' traffiku. Assolutament ma solvejna xejn. Anzi, inkoraġġajna iktar l-użu tal-vettura, right? Mela inti jew tittajt isma' jiena rrid inwaqqaf il-vetturi mit-triq, in a way, right? Ġifieri rrid inwaqqafhom qabel. Ħallina jkolli biżejjed road space, biżejjed area ta' triq. Fejn nista' ngħid isma' issa nista' niddedika bus lane, a rapid bus. Tal-linja għaliex forsi għaw min għadu ma jużajiex. It's definitely not the cost, għax issejja b'xejn. It's about the efficiency, right? Il-fatt li inti tajt isma' jiena I can reliability. You know, il-basa ġejja 10 sekondi oħra, qed nara ġejja, vera. Le, għax ovvjament qed teħel fl-istess traffiku tal-bqija tal-karozzi, ġifieri. The only way you can make it appealing and efficient hija jekk tiddedika spazju għaliha. Imma naħseb illum naqblu illi actually the pedestrianization of Valletta ma qatilhomx il-businesses, naħseb naqblu, right? Illi din l-idea li jekk namlu ċ-ċentri tagħna pedonali ħajmutu l-businesses. I mean, suppost għandna biżejjed, you know, case studies anki lokali li nafu li, you know, mhix se tiġri. Taf x'qed joqtol iċ-ċentri għadna kemm għamilna studju, all right, fuq in-naxxar. 85% tal-karozzi, tal-vetturi li jgħaddu miċ-ċentru tan-naxxar mhumiex għan-naxxar. Huma just dak jgħidulu true traffic qed jgħaddu minn hemm biex imorru x'imkien ieħor. Għaliex għandi ngħaddihom miċ-ċentru? Ngħaddihom mill-periferiji. Does it mean illi ħajkolli backlog? It shouldn't be my problem, frankament. I'm sorry. Imma you know, il-fatt li jiena nażel li nsuq il-karozza, mela rrid nażel li nkun fit-traffiku, imma ma noqtolx iċ-ċentru. Jekk tkun inti l-Ministru, kif qiegħda bħalissa l-infrastruttura politika tal-pajjiż, jekk tkun inti l-Ministru li tieħu dik id-deċiżjoni u l-għada ħajkun hemm nofs il-pajjiż imweħħel fil-periferiji tal-Gargur, tan-Naxxar u tal-Iklin, inti fir-rexa fil-li jmiss tista' tinsieħ postok. Dik hija l-verità. Verità, okay. Biex kif ħatineleb, kif ħanieħdu deċiżjonijiet. Biex jiena naqbel mal-għanijiet tiegħek li mhux qed nifhem huwa kif nistgħu naslu biex nilħuhom dawk l-għanijiet għax fil-kuntest demokratiku li jiena ġifieri nappoġġa 100%, ġifieri jiena a big proponent of liberal democracy. Però għandha dan ix-shortcoming. Illi inti għandek 5 snin u f'dawk il-5 snin il-kostituenti jilu jibqaw iħobbu lilek, iħobbu l-partit, jekk il-partit iħoss li inti b'xi mod teddida l-popolarità tiegħu, ħajjara kif ħajamel u ħajjimminak u ħajqaxrek il-barra. U nafu illi ċertu deċiżjonijiet li ħajweġġaw short term huma f'dan il-kuntest ta' demokrazija li għandek kif spjegajtlek huma fatali. Ispeċna darba kelli l-Matthew Bezzina hawnhekk li huwa il-bniedem li ħoloq li cabs maħu. Speċa għalli hu kien isma' nafu li għandna din il-problema ċentrali bħal mettajt inti li taffetwa ħafna mill-elementi ta' ħajjitna. Għalih il-partiti għandhom ipoġġu bil-qiegħda jħorġu xi tip ta' kummissjoni bejniethom daw xi tip ta' u flimkien bejniethom biex ma jkunx hemm backlash politiku jieħdu the hard decision. Ma nafx jekk hemmx il-maturità politika fiż-żewġ partiti tagħna biex jgħidu isma' ejja għal-qasdi ma nagħmluhiex. Ekku,
ħafna blitek solvaw, għanajt id-dritt. Ġifiri, per eżempju, l-Ingilterra kienet teżisti, naħseb għada, in some form or other, dak kien jistajħ the Urban Task Force. Ġifiri, task force ta' nies, ok, tekniċi, whatever, fuq aspetti urbani, imma li qed jaraw l-affarijiet fl-imkien bħala sinerġija. Ġifiri, di l-idea ta' DMA li semmejt qabel hija li l-fatt li inti ma tistax tiddisassoċja ħaġa mill-oħra. You know, jekk ikollok id-densità, jekk ikollok il-taħlita ta' użi li inti they're within walking distance, mela laqqas biss għandek il-bżonn li taqbad il-karozza, all right? U għandek mobilità infrastruttura tajba, anki pedonali, right? Actually, il-modell tal-iktar belt sostenibli hija the compact city. Il-compact city hija dik the highly dense city fej għandek daw is-servizzi within, you know, a good reach, within a walkable reach. Li toqtolni f'dal pajjiż li dejjem inwaħlu f'żewġ affarijiet, il-mentalita u l-kultura. You know? Li dejjem meta nibda diskussjoni fuq il-mobilità, imma l-mentalità tagħna hekk, jew għax għandna kultura hekk. And we just nifqu hemm, we discard għax ngħidu għax aħna hekk se nbidlu, jew għandna bżonn żewġ ġenerazzjoni oħra. Sorry, żewġ ġenerazzjoni oħra, s-sitwazzjoni tkun tant tkun għar, all right, illi forsi hemmhekk għax imbagħad we really need to take a drastic decision, forsi ħajsir xi ħaġa. Imma mhux il-punt, illum jiena nemmen illi iktar mill-mentalità u mill-kultura hemm is-saħħa tal-infrastruttura. Jekk inti il-bniedem id-dowqu l-infrastruttura tajba, il-bniedem ħajjifhem u ħajapprezza. U din nemmina għax kulħadd jagħmel dak l-switch meta jsifer. Jekk inti tmur Vienna, all right, inti ħatimxi u ħataqbad it-trasport pubbliku. Min tistessu biex tmur from point A to point B. Iva għandek infrastruttura tajba, yes. Imma ġifieri żgur miex għax għandi mentalità tal-karozza, għax kieku vera b'dil mentalità, kieku l-switch laqas biss nagħmlu, right? Mela jekk ittini l-infrastruttura, u għalhekk jiena nemmen illi jridu jsiru dawk l-esperimenti. Ġifieri ftit snin ilu konna ħdimna fuq dal-proġett li qed nippruvaw indaħlu li sejjaħ Slow Streets, nippruvaw kellna 43 localities mit-68 fej daħalna daw l-istrateġiji biex l-speeds jitnaqsu, biex ikun hemm iktar. Imma kienet idea li inti tista' tittestja tagħlaq triq biex it-tfal jilagħbu fit-triq, you know, li jgħidu a play street. Tittestja jekk taħdem tagħmilha immaġa tagħmilha nhar taħat pereżempju fejn m'għandekx ix-shoes għax għandek il-ħwienet whatever. All right? Jekk taħdem u hemm daqsxejn an appetite, you know, tajt, ħanamilha ħanestendi għal weekend, right? Eventwalment jekk in-nies ħajjesperjenzaw u ikunu jriduha, mbagħad nagħmilha b'mod permanenti, mbagħad nagħlaq it-triq jew nagħmel restricted access, whatever. You know, minflok żeba mal-art, actually nibni il-paviment, all right? Jiġifieri din l-idea li inti speċi l-belt tiegħek hija ħajja u tista' tittestja din l-idea ta' esperimentazzjoni, hemm terminu tekniku ġast biex ngħidha li hija tactical urbanism. Tactical urbanism hija dik fejn inti pereżempju, you know, tpoġġi affarijiet temporani li jistgħu jinqalgħu biex inti tittestja u tiċċekkja kif titlaqa mill-popolazzjoni tal-madwar. Yeah, you know, and that could be a way. You need to bring people with you. Din il-cop-out ta' xaħna hekk il-kultura u l-mentalità u napplikaw għal kollox, Napplikaw għal kollox, ġifieri meta nkunu rridu nitażnu fuq xi ħaġa li ma rridux insibu soluzzjoni pragmatika għalija, ngħidu li aħna l-Maltin hekk aħna dejjem hekk imma l-Maltin. U isu vera, kulturalment forsi bħalissa hekk il-kultura hekk, però l-kultura mhijiex xi ħaġa monolitika, l-kultura mhijiex xi ħaġa li ma nbidlitx. Kieku l-kultura ma nbidlitx, kieku għadna bl-iskjavi, kieku għadna insawtu l-omosessuali u nitfawhom il-ħabs, kieku n-nisa ma ċandhom vot, kieku aqsid belt ma nilbsu. Il-kultura tinbidel, speċa jekk hemm ħaġa waħda li inti tista' tieħu mill-qari tal-istorja tal-history huwa li l-bniedem ibiddel femtu b'mod kollettiv ġieli rapidament ħafna tul iż-żminijiet. U wada din l-adaptation li qed tgħid inti li irid ikun hemm nies li huma daqsxejn viżjonarji u nies li huma
ta' azzjoni illi jaqdu l-vizjoni jgħidu implementaw ħana kif tmur il-biċċa tax-xogħol. U n-nies jaraw għal-bidlu kif qed tajt intu l-Malti llum il-ġurnata għandha kollha nsifru. U inti inqasta dili kont Krakaw. Asta dili minn moħħi li nġib karozza. Asta dili minn moħħi nġib karozza għalfej. Kollox jew bil-mixi jew taqbad tal-linja, kollox qisu pjanatu jagħmel sens. Għax żona urbana. Is-saħħa tal-infrastruttura, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar diki li inti trid tbiddel l-infrastruttura b'tali mod illi l-ewwel tiġi iktar tinkoraġġixi, iktar appealing li tuża, right? Imma trid takkumpanja ma' miżuri oħrajn ta' restrizzjoni, pereżempju. Ġifieri jiena meta nipprova nagħmel daw il-punti u mill-ewwel ir-residenti jgħidu x'jiġifieri ma nistax jiġifieri kolli shopping irrid nimxi 20 minuta. Le, hold on. Actually, jiena resident laqas idejjaqni illi jidħol fiċ-ċentru. Jiena li qed niddejjaq illi hemmi m'għandux għalfejn jgħaddi miċ-ċentru għax qed jgħaddi purament biex imur x'imkien ieħor. U dak huwa id-deterrent lilu rrid intih. U mhux u għalhekk jeżistu il-ċentro storiċi l-Italja, pereżempju, li għandek ir-restrizzjonijiet. Il-congestion charge, pereżempju, ta' Londra, dan huwa l-kunċett. Mela tlaqna.